Pajjiżna fakkar is-36 anniversarju mill-kisba tal-Helsin. Kien fil-bidu ta' snin 70 il-Prim Ministru Dom Mintoff innegozja mal-Gvern Ingliż pakkett finanzjarju tajjeb li permezz tiegħu pajjiżna seta' jkompli jiżviluppa. Dan wassal biex fil-31 ta' Marzu tal-1979 l-Ingliżi jagħlqu uffiċjalment il-bażi militari f'pajjiżna. Il-Gvern ta' dak iż-żmien beda jħaddan politika ta' newtralità u l-viżjoni tiegħu kienet ta' Malta bħala pont ta' paċi fil-Mediterran. Foll entuzjasta li nġabret fil-birgu 36 sena wara biex issegwi ċ-ċerimonji uffiċjali ta' jum il-Helsin, tixxed l-importanza ta' dan il-jum. Jum ta' sinifikat għażiż speċjalment għal dawk li jiftakru dawk iż-żminijiet. Malta dik mandawa aħna u tagħna. L-ikbar avveniment illi rat Malta. Il-Helsin għalina jfisser illi nikmandaw lilna nfusna u ma nibqux servjenti tal-barrani kif konna qabel hawnhekk inti jekk tħares hawnhekk, aħna darba fis-sena konna nidħlu jum ir-regatta. Issa nistgħu nidħlu mill-ħwienet hemm kollox dak jum il-Helsin. Helsin iġabilna mintof għajna ngawdu ħsallum il-ġurnata u bqajna nibqgħu ngawdu għax dik proprja l-Helsin ta' Malta ħilsa. L-ewwel nett jiena l-ewwel darba li saret kont wasal biss niżewġ kif għadal xahar. Ġifieri I'm proud li żewġ f'Malta ħilsa. Tagħna ħafna drittijiet li aħna l-pajjiż tagħna ikun tagħna, allura nibqa' niċċelebra u nozza. Iċ-ċerimonji uffiċjali bdiet bil-wasla tal-banda u l-kontinġent tal-Forzi Armati quddiem il-Monument tal-Helsin. Akkumpanjati bid-daq tal-Innu Malti, il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil telaw it-tela li twassal għall-quċċata tal-Monument tal-Helsin. Mal-wasla fil-quċċata indaqet il-fanfarra u sar it-tqijiet tal-buketti tal-fjuri quddiem il-Monument. Monument li jfakkar ġrajja ta' poplu li għażel li jieħu rajh fideh u minn hemm il-quddiem qatt ma ħares lura.